Nistedinkom tisimgħu magħna dana it-tieni programm f'dina s-sensiela COVID-19 Coronavirus fil-Bibbja u wara l-ewwel programm ta' introduzzjoni ħansejħulu hekk. Issa ħanaddu għal dak il-programm li ħafna qed jistennew, programm li dak li ħanajdu fih iva huwa xokkanti. Nafu li ħanajdu affarijiet iktar il-qudiem f'dan il-programm fejn ħafna mhux se jaqblu magħna. Imma aħna bħalma dejjem għedna ta' Malta Messjanika nippritkaw il-verità kollha mhux nażlu l-iskrittura u x'joġob lilna imma dak kollu li hemm miktub fil-kelma t'Alla. U għalhekk dan il-programm se jkun xokkanti għal ħafna. Għal ħafna se jkun xokkanti. Imma din hija l-verità. Biex nibdew il-programm tagħna allura ejja ħalli immorru l-ewwel u nagħmlu recap nifriskawna għall-memorja ta' xedna fl-ewwel programm. U jekk tiftakru tajjeb fl-ewwel programm edna li waqt li Malta għaddejja minn dana imsejjaħ diżastru tal-COVID-19, coronavirus, diżastru għax mhux biss qed jaffettwa s-saħħa ta' ħafna nies, u qed naraw ħafna nies imutu mad-dinja kollha bih, imma anke se jaffettwa l-ekonomija. Anke dawk in-nisa tad-dar jaqblu miegħi diġà qed naraw il-ħajja għoliet f'daqqa hawn Malta. U mhux hawn Malta biss mad-dinja kollha. U dawn huma kollha affarijiet li dejjem kienu ikkwotati fil-Bibbja. Pereżempju aħna nafu fil-Ktieb tar-Revelazzjoni fejn jitkellem Ġwanni fih permezz ta' dak li qallu Jaxua ħobża fl-aħħar żminijiet tkun tiswa paga ta' xahar. Jiġifieri il-ħajja ħatwala ħafna u l-bniedem ma jkunx jista' jlaħħaq. Għaliex? Minħabba daw id-diżastri li qed naraw, l-ekonomija tmur lura u dan kollu huwa dak li nsejħulu aħna domino effect. U għawek fej bdejna l-programm tagħna fejn ħafna qed jiddikjaraw fuqhom Salm 91. U għedna li huwa tajjeb, aħna naqblu li għandna jiddikjaraw l-iskrittura fuqna u nagħmlu tajjeb meta nagħmlu hekk. Imma għedna wkoll biex inti tiddikjara l-iskrittura fuqek tkun qed timxi mal-iskrittura. U kwotajna il-famuż vers fil-tieni ktieb tal-Kronaki, kapitlu 7 vers 14 fejn għedna hekk. Jekk il-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi jumilja ruħu u jitlob u jfittex lil wiċċi u jerġgħu lura mit-triq il-ħażina jiena nismagħhom mis-sema u naħfrilhom dnubietom u nfejqilhom l-arthom. Mela Alla qed jgħidilna jekk tridu artkom tfieq ja Malta, tridu dduru mit-triq il-ħażina li qbadtu. F'dan il-programm ħanaraw x'inhi dik it-triq il-ħażina dak li ħafna qed jistennew. Rajna wkoll fl-ewwel programm mill-ktieb tad-Deuteronomju x'qalilna Alla l-missier li ħajjiġri jekk nimxu mal-liġi tiegħu hemm il-barkiet li semmilna x'inhuma u min-naħa l-oħra qalilna wkoll x'inhuma s-saħħtiet li nistennew jiġu fuqna jekk aħna ma nimxux mal-kelma tiegħu. U dinha il-COVID-19 coronavirus hija waħda mis-saħħtiet li Alla qed jibgħat fuq din id-dinja. Għaliex għax il-poplu mhux veru qiegħed jimxi mal-liġi t'Alla, mal-kelma t'Alla. Semmejna skrittura oħra, kwotajna skrittura oħra ma semmejniex fejn sibuha fil-Bibbja u aħna bħalma tafu dejjem bil-Bibbja lesta fidejna ħalli nikkwotaw minnha u hekk għandkom tagħmlu intom u għaldaqstant ħanerġgħu nsemmu dinha l-iskrittura. U din hija skrittura li nsibu fil-ktieb tal-Proverbi kapitlu 28 vers 9 fejn jaqra hekk. Min idawwar widintu biex ma jismax il-liġi imqar it-talb tiegħu Alla jistkerħu. Dina qed naqra mill-Bibbja ta' Sajdon imma għal dawk li forsi għandhom il-Bibbja dik li nsejħolha aħna ta' slaleb il-vers jaqra hekk. Min isott widnejh biex ma jismax il-liġi Alla wkoll jistmel it-talb tiegħu. Mela x'inhu l-argumentaw? Jekk inti wieħed minn dawk li ma temminx li għadna taħt il-liġi, jekk inti temmen li Kristu waqqa liġi, għal xejn qed tiddikjara s-Salm 91 fuqek għax da mhux ser jaħdem. Iktar u iktar, jekk inti qed tisma' l-programmi, qed tisma' l-verità u teqbad twebbessa rasek u ssabbat saqajk u tgħid isma' li aħna maħniex taħt il-liġi. Ejja ma noqogħdux nilagħbu bid-diskors, ħafna jgħidilna nżomm is-Sibt Qaddis. Iddispjaċini il-kelma t'Alla tiddefinixxi kif għandek iżżomm is-Sibt Qaddis
U jekk inti m'intix timxi ma' dak la m'intix qed iżżomm is-Sibt Qaddis. Jekk inti għalhekk qed tikol laħam illi Alla qal huwa maħmud u mhux ikal ilikom, inti ma tistax tirċievi l-barka ta' Salm 91. Jekk inti għadek tiċċelebra l-festi pagani tal-miliet, tal-Easter, San Valentinu u ħafna aktar festi bħal dawn. U ma tiċċelebrax il-festi tal-Alla missier is-seba' festi li hemm fil-Bibja. Inti m'intix intitolat biex tirċievi l-barka li hemm f'Salm 91. Nerġa' ngħid anke l-festi l-istess bħal-jum qaddis tas-Sibt Alla għalilna kif irridu nċelebrawhom x'għandna nagħmlu. Jekk inti m'intix qed tipparteċipa f'dawn l-affarijiet li Alla għalilna biex nagħmlu biex niċċelebraw il-jum, allura inti mhux veru qed timxi mal-liġi ta' Alla il-Missier. U m'intix intitolat ma tikkwalifikax biex tirċievi daw il-barkiet ta' Salm 91. Ejja ħalli nidħlu għal programm tal-lum għax għedna wkoll li huwa aħna li rridu nwafqu dana id-diżastru milli ikompli għaddej iktar ma jgħaddi malajr iktar aħjar għalina huwa sens komun. Inkella jekk maħniex ser nwafqu dan id-diżastru ser jiġu ħafna aktar warajh u ser ikunu aktar b'saħħithom. Il-għaliex jekk aħna mhux ser nwafqu dana id-diżastri ifisser li aħna mhux qed naċċettaw li nimxu mal-liġi ta' Alla. Kif irridu wafquh? Irridu wafquh billi flimkien niġu flimkien bħala poplu tal-Alla u nibnu it-tempju. Imma ma nistgħux nibnu it-tempju jekk xi ħadd jemmen ħaġa, xi ħadd ieħor jemmen oħra u xi ħadd ieħor jemmen differenti, ma nistgħux, irridu nkunu ta' fehma waħda. U l-fehma tagħna, it-tagħlim tagħna, il-fidi tagħna nġibuha minn dak li hemm miktub fl-Iskrittura. Sakemm għandek nies li mhux qed jemmnu x'hemm fl-Iskrittura x'hemm fil-Bibja, allura ma nistgħux niġu flimkien u nibnu t-tempju. Ħafna pereżempju tant ma jafux xi tajt il-kelma tal-Alla. Ħafna tant ma jaqrawx xi tajt il-kelma tal-Alla li bil-kemm mhux qed jaħsbu li x'imkien fil-Bibja ħanikwota wara u hekk hawn miktub COVID-19 coronavirus. Xejn imkien minn dan. Imma insibu ħafna profeziji li jippuntaw għal dak li qed jiġri bħalissa. Waħda minnhom insibuha fil-ktib ta' Iżajja, il-profeta Iżajja, illi ħafna jgħidu li ma Martin Iżajja tqil ma nifhmux. Studjah. Ara x'qed jgħid Alla l-Missier. U meta tistudja tibda tifhem. Imma trid temmen biex tibda tifhem. Jekk inti m'intix lest li temmen inti qatt ħa tifhem Alla x'qed jgħid. Ejja ħa naraw x'jgħid. Iżajja kapitlu 26 vers 20. Mur, poplu tiegħi, idħol fil-kmamar tiegħek u sakkar il-bibbien warajk. Inħeba għal-ftit sa ma tgħaddi il-korla għax araw il-mulej ħireġ minn martu biex jitħallas tal-ħażen tan-nies tal-art. L-art tikxef id-dem li xorbot u ma tattix aktar il-maqtulin tagħha. Mela diġà qed naraw Iżajja diġà kien qed jipprofetizza dak li qed nagħmlu aħna bħalissa. Morru dħlu f'kamartkom, sakru bwiebkom u għodu ġewwa sakemm jgħaddu dan il-COVID-19 coronavirus dak li qed jgħid Iżajja. Illa għaliex qed jgħidilna illa għaliex Alla ħireġ minn martu biex jitħallas tal-ħażen tan-nies tal-art. Mela Iżajja qed jgħidilna dak li għaddejjin minnu bħalissa huwa ħlas tal-ħażen tal-poplu tad-dinja, tan-nies tad-dinja. Għadu biss il-bidu. Għad hemm ħafna aktar x'jiġi. Jekk inti allura qed tgħid li aħna maħniex taħt il-liġi, inti m'intix suġġett għar-renju tiegħu. Jekk inti m'intix ħatoqgħod taħt il-liġi tal-Alla, inti ma tistax tkun waħda minn dak il-ġebel ħaj li irridu nużaw biex nibnu it-tempju. Jekk inti ħanamela ċara, iva ħanibda nkun xokkanti,
ma nistgħux noqogħdu nduru mal-lewża l-messaġġ irid wasluh. Jekk inti qed għandek it-twemmin Kattoliku Ruman, inti ġebla marida. Jekk inti wieħed minn dawk Evanġeliku li temmen li m'għadniex taħt il-liġi tal-Alla iva, inti ġebla marida. U ma nistgħux nibnu it-tempju b'ġebel marid. Il-tempju huwa post qaddis fejn jammar Alla qaddis. Il-fatt li huwa Alla qaddis ma jistax jammar ġo tempju illi l-ġebel tiegħu huwa marid. Anzi Alla kien ċar ħafna u se naraw fl-istruzzjonijiet tiegħu kif kellu jinbena t-tempju, kif kellu t-tempju jkun qaddis sabiex hu kien jista' jammar fih. Ma nistgħux nibnu tempju b'nies li jemmnu differenti minn dak li hawn miktub fil-kelma tal-Alla. Qed inkunu ċari, ħafna. Iva, nerġa' ngħidilkom ħankunu xokkanti għandna x'ngħidulkom. Nafu li mhux se nintoġbu ma dik mhijiex problema tagħna hija problema ta' min qed jisma' u ma jridx jifhem u ma jridx jemmen. Il għaliex li Alla tagħna l-liġi biex biha nitqazzu. Mela jekk inti qed tgħid li aħna m'għadniex taħt il-liġi mela issa aħna m'għadniex qaddisin. Ma tistax twarrab dik xi ħaġa li Alla tagħna biex iqaddisna u tgħid li inti qaddis. Il-moment li inti m'intix qed tgħix taħt il-liġi, allura issa qed tgħix ħajja jiddispjaċini pagana. Iva. Ma ninsewx aħna saċerdozju qaddis, aħna l-poplu tal-Alla, aħna ġebla ħajja biss meta nimxu wara il-kelma ħajja. Jekk mhux ħanimxu wara l-kelma ħajja, aħna m'aħniex ġebla ħajja, aħna jew ġebla mejda u ġebla marida. U minnu l-ġebla li wara jħillu nimxu? Mhux fuq Jaxua mibnin aħna, mhux Jaxua huwa l-ġebla u Jaxua minnu. Jaxua huwa l-kelma tal-Alla magħmul bniedem. Mela jekk ħanimxu wara Jaxua, rid nimxi wara l-kelma. Jekk Jaxua huwa l-liġi tal-Alla magħmul bniedem, jien irid nimxi wara l-liġi tal-Alla miktuba biex inkun nista' ngħid li qed nimxi wara Jaxua. X'qal Pawlu? Aħna t-tempju tal-Ispiritu Santu. Nerġa' ngħid, x'inhu t-tempju? It-tempju huwa l-post fejn jammar Alla. Alla qaddis ġo poplu qaddis. Kif irdu nibnuh dan it-tempju? Ejja ħa naraw x'qal Alla fl-istruzzjonijiet tiegħu għax Alla tagħna istruzzjonijiet kif nibnu t-tempju tagħna. Ktib ta' Esodu 25 ħa naqraw minn vers 3 sa 8. U din l-offerta li tirċievi minn għandhom deheb, fidda u bronz. Ħjut vjola, porpra u skarlat, għażel fin, xar tal-mos, ġlud tal-muntun misbuin ħomor, ġlud tad-delfin, injam tal-gazzi, żejt għall-imnarit, ħwawar għaż-żejt tal-konsagrazzjoni, ħwawar għall-inċens, ħaġar ta' loniċi, ħaġar ta' tqejjid fl-efod u l-pettorali u jagħmluh santwarju biex nammar ġewwa nofshom. Mela x'qed jgħid Alla? Alla qed jgħid isma' ibnu li tabernaklu. Ħallina nkun nista' niġi nammar magħkom. Għalkemm aħna nafu l-pjan tal-Alla qatt ma kien li jammar ġo post tal-ġebel. U din jgħidilna anke l-Apostlu Pawlu dalwaqt narawha. Alla qatt ma ppjana li jammar ġo post tal-ġebel qatt ma kien dan il-ħsieb tiegħu. Il-ħsieb tal-Alla kien li jammar f'nofsna magħna. Imma minħabba dnub Alla ma setax ikun magħna u għal daqstant fil-pjan tiegħu Alla għamel li jkun hemm tabernaklu fejn hu jista' jammar u minn hemm ikun jista' jkollu il-kuntatt magħna. Imma ejja ħalli naraw kif jaħdem il-pjan ta' Alla. U nerġgħu mmorru fil-ktieb ta' Esodu 25 vers 3 u naraw l-ewwel ħaġa li qed jgħid Alla l-missier lill-poplu tiegħu. U din l-offerta li tirċievi minn għandhom deheb, fidda u bronz. Mela diġà qed naraw li t-tempju, il-materjal mhux Alla jipprovdih. Aħna rridu nipprovdu l-materjal għaliex għax illum aħna t-tempju aħna rridu nkunu. Jiena u inti huwa l-materjal li Alla jrid juża biex jinbena t-tempju u anke fid-deżert. Setatom l-affarijiet għallhom għandkom daw maqtuwajn lesti kemm tiġġojnjawhom u twaħluhom flimkien u għandnakom it-tabernaklu. Ma le, Alla talab il-poplu iġib
L-affarijiet hu biex ikun jista' jibni t-tempju tiegħu. Ġifieri huwa aħna li rridu nibnu t-tempju mhux Alla se jibnih aħna rridu nibnuh bħala ġebel ħaj. Ejja ħanaraw fuq dina il-coronavirus għax ħafna pereżempju qed iwaħħlu fiċ-Ċiniżi illa iċ-Ċiniżi ma jiklux għax iċ-Ċiniżi jieklu ħafna affarijiet li mhumiex ikel. Jiddispjaċini ngħid bib tiegħi. L-għolet iċ-Ċiniżi din ilhom jagħmluha eluf ta' snin, jiġifieri kieku kellu jfeċċ dan il-virus minħabba hekk ilu li feċċ eluf ta' snin. Imma mhumiex biss iċ-Ċiniżi li ma jiklux skont il-Bibja. Id-dinja kollha ma tikolx skont dak li tgħid il-kelma t'Alla, inkluż Malta. Inkluż Malta li l-ċina tagħha hija bbażata fuq dak kollu Alla qal huwa maħmuġ, tikluħx. Għandna tagħlim fuq dan fuq il-website tagħna mistennekmalta.org marru isimgħuh. Dak kollu li Alla qal mhuwiex ikel għalikom tikluħx, hawn Malta għalina huwa l-bażi tal-ċina tagħna. L-ikel tradizzjonali Malti huwa dak kollu li Alla qal isma' tikluħx. Kif qed nippretendu illi dana il-coronavirus ma jiġix fuqna, kif qed nippretendu li nitolbu l-Alla u jwarrab dan id-diżastru minn fuqna meta aħna ma rridux nimxu mal-kelma t'Alla, meta aħna ma rridux nobdu dak li qed jgħid Alla. Alla qed jgħid nisma' tidu teqbgħu tiklu hekk affarijiet tagħkom, araw x'inhu ġej. Issa tiġix titlobni biex inwarrab minn fuqek dak li inti stess ġibt permezz ta' dak li qed tiekol, permezz tal-liġi li qed tikser. Ejja naqtawa tita li Alla ma jistax itik milli m'għandux. Ħafna skritturi fil-Bibja meta tridu nagħmlu programm fuq mhux problema, Alla jgħidilna jien nibgħat il-mart, jien nibgħat l-għadu jattakkakom, jien nibgħat il-ġuħ fil-pajjiż, jien nibgħat il-ġradi biex jiklulkom dak kollu li intom tkunu żrajtu. Għaliex, għax Alla huwa sovren, Alla huwa l-kreatur ta' kollox, kollox taħt Alla joqgħod, ix-xitan ħbib tiegħi mhux se jibgħat xi ħaġa biex jikkastigana. Għaliex, ix-xitan ħallik tgħix il-ħajja ħażina li qed tgħix, anzi jgħinek tistana biex intimna dik li qed tgħix tajjeb u tkompli tadurah. Il-kastig ġej minn Alla il għaliex maħniex naduraw, ma qed naduraw Alla fals u ħanitkellmu fuq dan dalwaqt f'dan il-programm. U qed naraw li dak li qed jiġri fid-dinja bħalissa huwa riżultat ta' problema spiritwali. Dana il-COVID-19 coronavirus huwa wieħed mir-riżultati li għandna fuqna minħabba l-problema spiritwali li d-dinja għaddejja minnha. Nies li ma jirdux jemmnu balla. Ejja nagħmlu ċara minn fejn beda dal-virus. Miċ-Ċina, poplu li l-Alla qataw kompletament barra, forsi mhux tort tal-poplu direttament, tort ta' min imexxi, ma il-poplu ma jafx l-Alla. U mbagħad fejn narawh mexxa, narawh mexxa ġo Ruma. Interessanti ġo l-Italja, pajjiż li tagħna Alla fals. U ħanitkellmu fuq dan l-affarijiet. Imma ejja ħalli inkomplu naraw x'qiegħed jiġri. Bħalma qed ngħid, jiena nemmen li dana il-COVID-19 coronavirus huwa sinjal minn Alla qed ibbeżbżilna widnejna, qed ibbeżbiżilna u qed jgħidilna qed iwissina, u qed iwiddibna qed jgħidilna ħaj, uqgħodu attenti. Dan għadu l-bidu. Jekk m'intomx se dduru minn traqatkom bħalma qrajna fit-tieni Kroniki kapitlu 7 vers 14, jekk m'intomx ħatifqu mill-ħażin tagħkom u dduru biex terġgħu tfaħru l-mulej u tqimu lilu u timxu għalajh, ħafna affarijiet aktar minn daw ġejjin. U jekk tkun taf kemm huma korroħ l-affarijiet li ġejjin fuqna, marru araw l-ktieb tar-Rivelazzjoni, marru araw Ġwanni xi jgħid illi ġej fuq din id-dinja. Il-biża li trid tgħaddi minnha din id-dinja minħabba l-affarijiet li se jseħħu. Dan għadu biss il-bidu. Alla qed jibbeżbżilna widnejna ftit ftit. Għaduna maħniex qed naraw il-korla sħiħa t'Alla, Alla ħares. Għaliex il-korla t'Alla tkun kera meta tiġi. Għaliex għax Alla huwa arrabjat. Alla huwa arrabjat ma daw il-ħafna illi qed jeduraw Alla fals illum il-ġurnata. Mhux verament qed jeduraw l-Alla tal-Bibja.
Iva ħbib tiegħi, Alla huwa arrabjat għall-Knisja Romana Kattolika illi tatna Messija fals. Alla huwa arrabjat għall-Knisja Franċiża Amerikana Evanġelika illi qed ittina Messija fals. Mhumiex qed jituna l-Messija li hawn fil-Bibja. Dan huwa riżultat ta' dan kollu. Dan għal-COVID-19 coronavirus huwa riżultat ta' daw il-ħafna knejjes li qed iwasslu Messija fals lill-poplu dinji. Din għadu bir-responsabilta kollha. Bħalma qed ngħidu huwa aħna li rridu nibnu it-tempju fejn jammar Alla. Imma nafu wkoll li Alla ma jammarx f'bini tal-ġebel, ejja naraw xejn Pawlu. Pawlu fl-Atti tal-Apostli kapitlu 17 vers 24 jgħidilna hekk. Alla li għamel id-dinja u kull ma fiha u li jussit is-sema u l-art ma joqgħodx f'tempji maħduma bl-idejn. Huwa aħna t-tempju tal-Ispiritu Santu ħbib tiegħi. Huwa aħna li rridu flimkien biex il-Messija jkun jista' jiġi. Jekk aħna mhux ser ninaqdu, jekk aħna mhux ser nippreparaw dan it-tempju, il-Messija ma jistax jiġi. Inkella m'għandux fejn jammar. Nerġa' ngħid, il-COVID-19 mhuwa xejn ikkomparat ma' dak li hemm fil-ktieb tar-Revelazzjoni, hija biss twiddiba. Kemm idum dan il-COVID-19? Kemm se jkun qawwi dan il-COVID-19 coronavirus jiddependi minni u minnek. Jiddependi kemm se ndumu biex induru lura lejn it-triq l-antika, it-triq il-qadima, it-triq li Alla tagħna biex nimxu magħha. L-istess triq il-knejjes jew warbu jew nkella bidlu. Għaliex għax il-Knisja Romana Kattolika bidlet il-liġi Alla, il-Knisja Franċiża Amerikana Evanġelika marret oltre minn hekk wara taqqas bis-sadna taħt llum. U Alla rrabjat għal dawn il-knejjes. U għalhekk qed ngħaddu minn dak li qegħdin ngħaddu. Ejja ħalli nerġgħu mmorru f'Esodu kapitlu 25 vers 3 u nerġgħu naqrawha. U din l-offerta li tirċievi minn għandhom. Deheb, fidda u bronż. Min fejn ġie d-deheb? Min fejn ġew daw il-fidda? Min fejn ġie dal-bronż sabiex seta' jinbena it-tabernaklu? Dalwaqt ngħidulkom minn fejn ġie. U għodu attenti x'qed ngħidu. Ħalli tkunu tistgħu taqgħdu l-istampa flimkien dik il-jigsaw puzzle u tifhmu l-massaġġ. Jekk m'intix ħatemmen dak li qed ngħidu aħna li rridu nimxu mal-liġi Alla ma tista' qatt tasal biex tifhem dan il-messaġġ. Meta tiftaħ qalbek għal Alla l-Missier u taċċetta l-liġi tiegħu f'qalbek tibda tifhem dak li aħna qed ngħidulek. Ejja, ħalli nkomplu. Ftakru li Aron li kien maħtur bħala l-qassis il-kbir ma setax jibda s-servizz tiegħu jekk ma jkollux it-tabernaklu mibni. Għaliex għax bħala qassis il-kbir xogħlu kien fit-tabernaklu. Ma ninsawx ukoll li Aron huwa stampa ta' Jaxua. Jaxua ma jistax jiġi jagħmel xogħlu hawn jekk aħna maħniex ser nibnu l-tempju. Ħafna jgħidu għax Jaxua dalwaġej. Veru dalwaġej, inna ngħidu 2000 sena dalwaġej. Għaliex għadu ma ġiex? Għax it-tempju għadna ma bnejniehx. Għad għandna ħafna ġebel marit. U Jaxua ma jistax jiġi jammar ġo tempju marit. Il-moment illi il-ġebel ma jibqax marit u nibnu t-tempju Jaxua jista' jiġi. Imma sakemm isir dan ser niqpaw naraw daw id-diżastri u ħan niqpaw naraw ħafna aktar kastigi. Araw xejn, Jaxua nnifsu jgħidha di f'Mattew 24 morru fil-Vanġelu ta' Mattew kapitlu 24 versi 5 sa 8. Għad jiġu ħafna fismi u jgħidu jienu l-Messija u jqarqu b'ħafna nies. Mela ħanamlu ċara, hawnhekk mhux qed jgħid Jaxua qed jiġi Martin u jgħid jiena l-Messija, le mhux hekk qed jgħid Jaxua hawnhekk Jaxua qed jgħid qed jiġu ħafna u jgħidu Ġesu l-Messija ta' u jqarqu b'ħafna nies. Iva xokkanti. Iva, tal-biżal minn ma jridx jemmen dan il-programm. Dak li qed jgħid hawnhekk Jaxua qed jgħid ħafna jiġu minn fuq il-pulptu u jgħidu Ġesu huwa l-Messija. U ikunu qed iqarqu b'ħafna nies. Għalhekk Alla rrabjat għal dawn in-nies għax qed ituna Messija fals. Qed iġelu l-popli jimxu wara xi ħaġa falsa. Ejja ħankomplu.
Għax għad tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u xnijat ta' gwerer. Iftħu għajnejkom u titħawdu xejn. Għax dan jaħtieġ li jiġri imma għadu mhuwiex it-tmiem. Għax għadu ġens kontra ġens u saltna kontra saltna, ikun hawn ġuħ kbir u l-art titeżżes b'ħafna bnadi, dan kollu ikun il-bidu tal-tbatija kbira. Dan għadu l-bidu ħabib tiegħi. Anzi għadu l-bidu ta' dak li qal Jaxua. Issa ħnibdew naraw dan il-COVID-19 coronavirus ġa qed jorina il-ħajja tagħna qed jorina ħafna ħibdew ibatu l-ġuħ. Ħafna ħibda jkollhom jibdlu x-xikel jieklu l-ammont ta' ikel li jieklu għax mhux ser laħqu mal-ħajja. Ħanibdew naraw il-Mart. Għaliex mhux se jkun hawn ikel biżżejjed għal kulħadd minħabba daw id-diżastri. Ħanibdew naraw ħafna ġlied u gwerer, nies jisilqu lil ħuthom u lil ġarhom biex kollhom xi jieklu. Kollox ġej naqra. Dan huwa biss il-bidu. Fil-futur nistennew ħafna aktar diżastri bħal dawn. Jekk maħniex ser nibnu it-tempju li fih irid jiġi jammar Jaxua. U se jibdew jaġlu, u ħajbdew jiġu aktar b'saħħithom. Ma jaqbgħu kita tbeżbiża issa twiddiba issa jibda ġej il-kastik fil-futur qarib. U jiddependi minni u minnek nerġa' ngħid kemm itawlu kemm ikunu b'saħħithom. Imma kif jiddependi? Jiddependi kemm ħandumu biex nibnu it-tempju. U naf qed nirrepeti imma hemm bżonn li dan il-messaġġ jasal. Ma nistgħux naqbgħu npoġġu bil-qiegħda ġew tnejjes ngħidu ammen u allelujja meta qed ituna messija fals. Min daħaq bik ja poplu Malti? Hekk qalilna Pawlu. Min daħaq bik? Jekk mhux se nibnu it-tempju verament kif suppost skont il-kelma tAlla, għandna problema. Ejja ħanaraw x'ġara fid-deżert, ejja ħanitkellmu fuq l-oġol issa tad-deb. Oġol tad-deb illi kien magħmul mid-deb, mill-bronz u mill-fidda, l-istess materjal illi Alla ordna sabiex jinbena it-tempju. U ma ninsewx illi dan l-oġol tad-deb, allura il-materjal tiegħu huma relatati ma' dnub li kien qed jagħmel Iżrael dakinhar fid-deżert. U x'kienu dan id-dnub li kien qed jagħmel il-poplu Iżraelit, l-ewwel dnub kien li aċċettaw oġol tad-deb bħala Alla tagħhom. Aċċettaw Alla fals. Dnub ieħor kien illi offrew sagrifiċċji lejn dan l-Alla fals. Dan huma żewġ nubiet li l-poplu Iżraelit għamel fid-deżert. Aċċetta li jkollu oġol tad-deb bħala Alla fals u issagrifika sagrifiċċji lejh. Issa x'qed naraw? Qed naraw li Alla qed jgħid isma' l-istess materjal li intom użajtu biex tagħmlu l-oġol tad-deb tridu tużawh biex tibnuli it-tempju. U allura dana jurina illi l-istess riżorsi li bih irridu nibnu t-tempju tAlla jinstab fejn? Fl-oġol tad-deb, fil-Messija fals illi l-Knisja Kattolika u l-Knisja Evanġelika qegħdin waslulna. Minn hemmhekk irridu noħorġu il-materjal biex nibnu dan it-tempju bħalma l-poplu Ludi dewweb l-oġol tad-deb biex seta' joħroġ il-purità tal-materjal biex jibni t-tempju. L-istess ħaġa rridu nagħmlu aħna. Aħna rridu naqbdu dan il-Messija fals li l-Knisja Greko-Rumana Kattolika tatna, irridu naqbdu l-Messija fals li l-Knisja Evanġelika qiegħda tippriedka, noħorġu minnhom il-purità tal-kelma tAlla, noħorġu minnha il-liġi, noħorġu minnu l-mandamenti u permezz tagħhom nibnu it-tempju li huwa jiena u inti sabiex ikun jista' jiġi Jaxua il-Messija. X'qed naraw bħalissa l-Alla jagħmel? Bħalissa Alla qed jagħmel l-istess magħna bħalma għamel mal-poplu Iżraelit. Il-poplu Iżraelit qallu dewweb dak l-oġol irraffina d-deb u b'dak id-deb irridek tibnili t-tempju. L-inna qed jgħidilna l-mulej. Ħanaqbad dal-Messija fals li ħlaqtu. Dewbuh, oħorġu minnu dak li hu tajjeb, oħorġu l-purità tal-kelma, oħorġu dik li hija vera minn ġo fih.
ħalli tkunu tistgħu tibnuli t-tempju. Iva, ħbib tiegħi. Naf, hija xokkanti, hija tal-biża', ma dan huwa xogħolna llum. Xogħolna llum huwa li ndewbu dak il-messija fals li ġie ppreżentat lilna ormai dal-aħħar 2000 sena u minnu noħorġu l-verità sabiex inkunu nistgħu nużaw dik il-verità ħalli nibnu t-tempju tagħna. U jekk inti għadek tajt illi s-sibt m'għadux qaddis, jekk inti għadek tajt li nistgħu nieklu kollox, jekk inti ma tix taċċetta li tiċċelebra l-festi tal-mulej, ma tiċċelebra festi pagani, inti għadek qed tadura dak il-messija fals, dak l-oġol tad-deb. Għalhekk huwa xokkanti. Qegħdin impattu ħbib tiegħi għal dnub li ilu sejra 2000 sena illi bdiet il-Knisja Rumana Kattolika meta ppreżentat messija fals u mbagħad waħda minn urieda il-Knisja Evanġelika magħmula ġewwa l-Amerika komplet fuq il-passi tal-Knisja Rumana Kattolika żejnet naqra l-messija bi ftit make-up li mmulaw u xorta għadha qed tippreżenta messija fals li ħafna għadhom qed imorru wara jħu jadoraw. Sakemm ħadd neqbgħu naduraw dan il-messija fals, jax huwa ma jistax jiġi. Illa għaliex għax maħniex se nibnu t-tempju. Biex nibnu t-tempju jrid ikollna ġebel pur, ġebel ħaj mhux ġebel marit. Huwa dmir u dover tagħna ħbib tiegħi illi nagħmlu dan l-affarijiet. Huwa dmir u dover tagħna li nikxfu dan it-tagħlim qarrieq. Naf, huwa xokkanti qed ngħid affarijiet illi ħafna ser joboduni fuq u naf li ħafna ser joħduha kontrija illa nix qed ngħid illi il-Messija, il-Ġesu li ppreżentatilna l-Knisja Romana Kattolika, il-Ġesu illi qiegħda tmexxi l-Knisja Evanġelika huwa Messija fals. U ħafna ħejġu kontrija, ħafna jħajpritkaw kontrija, ma jimportax. Tistgħu tobbotuni kemm tridu, tistgħu tippritkaw kontrija kemm tridu ma' din hija l-verità. U jiena ngħid l-istess bħalma jgħid l-Apostlu Pawlu meta kiteb lil Galatin f'kapitlu 4 vers 16. Sirt issa mela għadu tagħkom għax qiegħed ngħidilkom il-verità. Ma jinteressanix li jiena l-għadu tagħkom, jiena interessani li jiena nkun suġġett fis-saltna tal-Alla taħt il-liġi ta' Alla. Jiena li interessani li ma nadurax il-Messija fals li ħolqot il-Knisja Romana Kattolika, il-Messija fals li għadha qed tippridka l-Knisja franchise Amerikana Evanġelika, imma jiena interessani biss li nimxi wara il-Messija veru. Xokkanti, iva, imma din hija l-verità. Din hija l-verità. Qed naduraw messija fals moħluq 2000 sena ilu. U għadna qed naduraw sal-lum bi ftit make-up tajnilu forsi naqa' xahru, trimjajnilu naqra id-daqna, forsi libbisnieh naqa' ħwejjeġ differenti, imma huwa l-istess messija fals. Issa tissejjaħx Messija Kattoliku Ruman, tissejjaħx Messija Evanġeliku, il-Messija illi qegħdin nimxu warajh li waqqa l-liġi huwa Messija fals. Imkien Kristu ma waqqa l-liġi, din għadha bir-responsabilità kollha. Ma jimpurtax jekk jiena insir l-għadu tagħkom. Ftakru x'qalilna Jexua stess fil-Vanġelu ta' Ġwanni, kapitlu 15 vers 18, jekk id-dinja tobodkom kunu għafu li lili batitni qabel ma batet lilkom. Ma jimpurtax. Il-verità hi li Jexua il-Messija tagħna kien ludi u dejjem għallem il-kelma talla blenti ludija. Kristu ma kienx jitkellem blenti Rumana Kattolika. Kristu ma kienx jitkellem blenti Amerikana. Kristu dejjem tkellem fuq din il-kelma mill-vista ludija. Għax Alla din kelma ta' li l-poplu ludi. Mhux ta' bxejn il-Knisja ta' Ruma u l-Knisja tal-Amerika għamlu ħerba, għamlu diżastru minna din. Il-kelma stess tgħidilna li l-kelma toħroġ minn ġewwa Zion, minn ġewwa Ġerusalemm. Dik hija l-kelma li rridu nisimgħu. Sakemm ħaneqgħu nadoraw Messija fals, Messija Ruman Kattoliku, Messija Evanġeliku, jiddispjaċini ħbib tiegħi, daw id-diżastri mhumiex ser jifqu.
li hemm tajjeb hu illi bħalma l-poplu tiegħu ħaħsieb il-poplu ġewwa l-Eġittu f'Goshen meta kien hemm pereżempju il-kastig ta' 3 ta' dlam ġewwa l-Eġittu, il-poplu talla li kien f'Goshen ma tmiss. L-istess bħalma ġara meta kien hemm il-lejl tal-għid il-kbir, meta Alla qallhom iksu l-etwiebi tal-bibin tagħkom bid-dem tal-ħaruf ħalli l-anġlu jaqbiskom u ma ssirx sara lilkom. Aħna li nimxu mal-kelma tal-Alla nemmnu li aħna protetti. Jekk inti teqpa' tgħid li m'intix taħt il-liġi, m'intix protett. Ma tistax Alla jipproteġik jekk inti qed tgħid isma' l-kelma tal-Alla ma toġġ għalina illum. X'kien id-dnub tal-poplu Iżraelit illi aċċetta oġol tad-deb bħala Alla tiegħu Alla fals. L-istess qed tagħmel id-dinja llum qed taċċetta messija fals. Qed taċċetta oġol tad-deb modern. X'kien id-dnub li ieħor li għamel il-poplu ta' Iżrael fid-desert? Adura, offra s-sagrifiċċji. Kemm qed nisimgħu nies itellgħu ejja ħanitolbu l-Ġesu, ejja ħanitolbu l-Ġesu. Qed nitolbu messija fals, qed nofru s-sagrifiċċji messija fals meta inti qed toffri s-sagrifiċċji tiegħek lill-Ġesu tal-Knisja Rumana Kattolika jew il-Ġesu tal-Knisja Evanġelika. Messija wieħed hemm u ma jistax ikun differenti minn dak li hawn miktub f'din il-Bibja. Jekk inti qed tadur, jekk inti qed toffri s-sagrifiċċji tal-tiegħek il xi wieħed minn dawn l-Alla il-Messija folos, dispjaċini, inti mqarraq, inti fid-dnub, inti żbaljat. U ma nistgħux allura nibnu issa it-tempju tal-Alla b'daw it-tip ta' nies, għax daw it-tip ta' nies huwa ġebla marida. Qegħdin nagħmlu ħbib tiegħi l-istess żball li għamel il-poplu Iżraelit. Qegħdin inħadnu messija ieħor meta qed inħadnu messija li bedel il-kmandamenti fil-każ tal-Knisja Rumana Kattolika jew inkella messija li waqqa' il-liġi fil-każ tal-Knisja Franċiża Amerikana Evanġelika. Qegħdin inħadnu messija ieħor minn dak tal-Bibja, differenti. Qegħdin nadoraw messija ieħor minn dak tal-Bibja. Imma qed taraw il-gravità. U għax qegħdin nadoraw messija ieħor minn dak tal-Bibja, Alla huwa arrabjat. U għax huwa arrabjat qed jibda jiġbes bżilna u dnejna, qed jibda jiġbdilna jitfalla daw il-plagues, daw il-calamities, daw id-diżastri. Iftħu għajnejkom. Tkun xiblaħ ja poplu Malti, teqpax iktar miexi fidlam, teqpax iktar miexi wara messija fals, wara oġol tad-deb. Dewbu, ħandewbu dak l-oġol, dak il-messija fals. Minnu noħorġu l-purità, minnu noħorġu id-deb li għandna bżonn, nirraffinaw kif suppost jiġi raffinat id-deb. U allura issa ħajkonna deb fin illi nistgħu nużaw fit-tempju ta' Alla biex nibnu dan it-tempju ħalli il-Messija ikun jista' jiġi. Alla qal ukoll fil-kelma tiegħu sabiex aħna nġibu iż-żejt li jixer l-imnara. Issa aħna nafu l-imnara ta' id-dawl. Minu id-dawl? Id-dawl huwa Jexuwa u stess qal jien id-dawl tad-dinja. Aħna iż-żejt illi suppost bih jixel dak id-dawl. Imma x'qed jiġri? Qed jixel messija fals fid-dinja. Fid-dinja il-messija li qed naraw huwa oġol tad-deb, dawl fals, dawl qarrieqi. Maħniex verament naraw id-dawl ta' dan il-messija. Biex nimxu wara d-dawl ta' dan il-messija li tkun messija illi jimxi mal-liġi ta' Alla. U dana mhux qed ngħidu jiena biss ta' jekk tiġu miegħi, jiena ħeġġiġkom tmorru fil-ktieb ta' Malakija, ktieb ta' Malakija faċli ssibuh huwa l-aħħar ktieb fit-Testament l-Antik. Wara dan il-messaġġ, wara dan il-profeta, kien hemm 400 sena fejn il-poplu tal-Alla ma kellux profeti ikellmuh. Imma, araw kif ara il-messaġġ tiegħu Malakija meta Malakija fil-ktieb tiegħu kien qed jitkellem fuq l-aħħar żminijiet, qal ara qed jiġi jum
jeħeġġeġ bħal forn u jsiru tiben il-gburin kollha. U kull min jagħmel id-deni u jaħraqhom il-jum li ġej u ma jħallilhom u la u la fera jgħid il-mulej tajja. Imma għalikom li tibżgħu minn ismi titla' x-xemx ilħaq fis-saħħa fi ġwien ħajja. Dawk li jibżgħu minn ismu mhux dawk li jibżgħu minn Messija fals tal-Knisja Romana Kattolika, mhux dawk li jibżgħu minn Messija fals tal-Knisja Evanġelika, imma minn dawk li jibżgħu mill-isem ta' Alla tal-Bibja. U waraw kif għala il-messaġġ tiegħu. Ftakru l-aħħar paragrafu morru l-aħħar paragrafu fil-ktib ta' Malakija, tajjeb vers 22. Ftakru fil-liġi ta' Mosè għaddej tiegħi li jiena tajtu f'Ħoreb għal-Iżrael kollu, praċetti u digriti. Qed jgħidilna Alla fl-aħħar żminijiet ftakru fil-liġi li ngħatajt il-Mosè. Dik li ħafna jgħidu l-liġi ta' Mosè hija l-liġi ta' Mosè xejn, hija l-liġi ta' Alla li tagħna permezz ta' Mosè. Ma dik irridu nimxu. Dik l-istess liġi l-Knisja Rumana Kattolika bidlet u għafġet fija waqqasna f'Mamriġ u l-Knisja Evanġelika marret għal minn hekk għax qalet dika m'għadniex taħta. Qabel nirranġaw daw il-problemi ħbib tiegħi, ma jistax nibnu it-tempju fejn jista' jiġi jammar il-Messija. Hemm differenza bejn il-Messija ppreżentat fil-Knisja Rumana Kattolika illi kultant taħsbu xi artist li kien qiegħed għaddej fuq il-catwalk ġewwa Milan u kien hemm xi ħadd qed ipenġieħ bil-kuluri ħarġin minnu hemm jixelu. Jew inkella il-Messija fals tal-Knisja Amerikana Franchise Evanġelika illi jemnu li ma tistax tagħmel ġbija tiegħu, allura dana il-Messija huwa sempliċement stampa sewda. Imma mbagħad hemm stampa li tagħna ta' kif għandu ikun il-Messija. Jekk inti issa li smajt dan il-programm, ħateqpa' twebbes rasek. Jekk inti li issa smajt il-verità ħateqpa' ssarbat saqajk. Allora inti ma tistax tkun parti minn dak it-tempju li aħna qed infittxu biex nibnu sabiex ikun jista' jiġi l-Messija. Naf kien programm forsi naqa' xokkanti, imma nerġa' ngħid aħna ma noqogħdux nomodu dak li għandna ngħiduh ħobbuna, oboduna dika affari tagħkom, jekk tittobodna x'qed ngħidlek il-verità. Dika affari tiegħek imma jiena quddiem Alla ħankun waħdi, inti m'intix se tkun hemm biex tiddefendini u jiena irrid nagħti rendi kont ta' dak li nkun wassalt lill-poplu. Min qed iwassal messaġġi foloz, min għadu qed jadura oġol tad-deb magħmul minn Babilonja. Tinsewx bibtiegħi dak li tallem il-Knisja Rumana Kattolika ġej minn kważi 5000 sena ilu, minn żmien il-Babilonja. Meta Alla waqqa l-Babilonja, dak l-istess talim li tħaddan il-Knisja Rumana Kattolika llum kien parti minnu. Jew inkella parti minn dak li tħaddan il-Knisja Rumana Kattolika llum kien ġej mit-talim li kienu jemnu 5000 sena ilu f'Babilonja meta Alla eridhom għax kienu foroz. Bħalma dejjem ngħid, bħalma tallem il-Knisja Evanġelika, il-Knisja Rumana Kattolika hija il-prostituti. Knisja Evanġelika hija waħda minn dawk il-prostituti u għaldaqstant ukoll qiegħda tippreżentalna Messija fals. Jiena nażel li ma nimxix wara dak il-Messija fals. Jiena nażel li nimxi wara l-Messija li hawn f'dan il-ktieb. X'tagħmel inti affari tiegħek, jiena naħsel idi jiena nfarfa ir-responsabilità tiegħi fuqek, issa wassaltlek il-verità, affari tiegħek tismaħħiex u taċċettaħħiex. Sakemm nerġgħu narawkom fi programm ieħor xi sensiela ġdida li nagħmlulkom, ħbib tiegħi ma baqali xejn ngħidilkom ħlief qatt temnu dak li jgħid il-bniedem, imma qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom. Shalom.